L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Farġu l-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għejdula l-intemm il-jasar tagħha, tħallset ħżunita, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjat ħejju t-triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari, jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha l-koll f'daqqa, għax fomm il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm. Għajjat la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda. Għawnu Alla tagħkom, għawnu sid il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driew. Għawnu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħla tiegħu bid-driew jiġmaħħa u l-ħrif fiħdanu jarfaħħom u n-naċ ireddow bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes. Bid-dawl bħal b'mantell inti mkebbeb. Inti frix tismewwiet bħal tinda. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Waqqaft fuq l-ilma l-amajja rolja tiegħek. Int tagħmel isħab mirkeb tiegħek. Fuq ġwienaħ ir-rieħ tiġġarra. L-irjieħ tagħmilhom ħabbara tiegħek u l-ilsna tan-nar għaddejja tiegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Kemm huma kottrana l-emmejjel tiegħek mulej, kollha bl-erf għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Dan il-baħar ta' kobor u wisa bla tarf li fih jimraħ ħud bla qatt, bejjem żgħar u bejjem kbar. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru. Tiftaħ idejk u jiġbgħu bil-ġid. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Jekk taħbi wiċċek huma jinfixlu. Jekk taħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu jmorru. Ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi il-mulej. It-tien qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl lil Titu. Ibni, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni l-bnedmin kollha. Trawwimna inwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U tal-lilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Iżda meta feġġet it-tiba ta' Alla, Salvatur tagħna, u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna aħna, iżda minħabba l-ħniena tiegħu. Dan l-Ispirtu u xerdu bil-kotra fuqna b'Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu
u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistoqlix inħollu il-qfieli tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġara li wara tagħmmet il-poplu kollu, Ġesu tagħmmet ukoll u waqt li kien qiegħed jitlob, ismewit infetħu u niżel l-Ispirtu Santu der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti ibni l-Għażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-Mulej.